Rridu nkomplu nafsu fuq il-kwalità bħala Malt Employers ifokajna fuq bosta issues għaliex kollox imur jitfit. Saħaq dan id-Direttur Ġenerali tal-Malt Employers Kevin Borch f'kumment li talil dan l-istazzjon wara li ħabru l-proposti tagħhom qabel it-tħabbira tal-budget tas-sena d-dieħla huma spjegaw li trasformazzjoni ekonomika fit-tul trid tibda bl-edukazzjoni għaliex l-akbar riżorsa nazzjonali huwa l-poplu. Għalhekk proponew fost l-oħrajn aktar talim fil-kurrikulum li jmur pari passu ma kif wieħed jibda negozju. L-assoċjazzjoni sejħet ukoll għal miżuri sabiex min ħaddem u anki l-impjegati jinvestu fit-talim u fil-kunċett tal-lifelong learning. Intant, f'kummenti li talil dan l-istazzjon, Kevin Borch saħaq li rridu naħdmu għal kwalità sabiex verament tinbena viżjoni b'saħħitha fit-tul. Il-proposti tagħna bħala Malt Employers ovvjament ikunu qegħdin jikkonċentraw fuq titjib fil-kompetittività u r-reżiljenza tal-pajjiż u tal-industrija fil-pajjiż. Għaldaqstant qegħdin nikkonċentraw fuq economic transformation li għandna bżonn anki biex aħna forsi dan il-budget naraw l-ewwel pass lejn l-Economic Vision il-ġdida 2050 illi fassanna flimkien bħala social partners u anke gvern u oppożizzjoni. Apparti minn hekk huwa fakkar li bħala Malt Employers ser jibqgħu jipproponu l-aqwa miżuri għal ġid tal-pajjiż kollu. Fil-proposti tagħna qegħdin ukoll inħarsu lilin mill-bżonnijiet diretti u immedjati tal-azzjendi, qegħdin inħarsu lejn sfidi soċjo-ekonomiċi u demografiċi għax ovvjament daw jimpattaw ukoll fuq il-produttività u l-kwalità tal-ħajja, qegħdin nitkellmu fuq il-low birth rate, fuq l-ambjent, fuq l-aging population u qegħdin nagħmlu wkoll proposti f'dan il-għan biex niddiskutuhom mal-sħab soċjali u mal-gvern u l-oppożizzjoni. Il-Malt Employers sejħet ukoll sabiex il-partiti politiċi jaħdmu fuq proposti li jkunu tanġibli.